Weda elettorali li kienet segwita minn dibattiti twal fil-Parlament u li minnu ħadet il-ħajja tul l-aħħar 12 xahar. 12 xahar li matulhom bdiet taħdem l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi wara li l-ambjent ingħata iktar saħħa b'entità għalih u nfiret minn mal-ippjanar. Għaċ-ċermen tal-era dik li għaddiet kienet sena li saħħet il-vuċi tal-ambjent. Bil-professur Viktor Għaxaq jargumenta li hemm iktar minn sempliċi għajta favur l-ambjent. Tista' tajjed ħafna ma tfisser xejn jiġifieri, imma qed nagħmlu differenza f'ħafna livelli, qed nagħmlu differenza anke f'livell ta' affarijiet bħal forsi qegħdin nitkellmu fuq il-pjanar u mhux il-pjanar u l-ambjent, hemm l-ambjent u s-saħħa, hemm l-ambjent u affarijiet oħrajn, hemm l-ambjent u l-fishing pereżempju, l-irsijiet tal-ħut pereżempju, ċertament li deret li dis-sena għamlet differenza. Il-ħtieġa ta' riforma fl-Awtorità tal-Ippjanar qabel magħrufa bħala MEPA kienet ilha tinħass u l-bżonn ta' iktar importanza lill-ambjent kienet raġuni ewlenija. Anke jekk huma żewġ entitajiet differenti, il-professur Għaxaq saħaq dwar il-bżonn li jkun hemm sinerġija u dan għax eventwalment fiċ-ċentru ta' kollox hemm l-ambjent. Ir-relazzjoni bejn l-Awtorità tal-Ambjent u l-Awtorità tal-Ippjanar hija proċess ħin kollu ta' ħin kollu ġifieri għaddej il-ħin kollu. Jiena wkoll membru tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar u l-proċess ta' konsultazzjoni għaddej ħin kollu. Bissa parti minn hekk jiġifieri hemm skont il-liġi, skont ir-regolamenti hemm metodi ta' kif niġu konsultati l-Awtorità tal-Ambjent. Dan isir jiġifieri l-ammont ta' requests għal consultations huma jista' jkun nista' ngħid huwa kbir ħafna. F'sena mit-twaqqif tagħha l-era resqet quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar għadd kbir ta' rakkomandazzjonijiet. Mhux biss resqet ukoll kundizzjonijiet li l-era trid tara li jkunu implementati. F'każ li l-era ma taqbilx ma' deċiżjoni li tkun ħadet l-Awtorità għall-Ippjanar għandha wkoll dritt li tappella kif wara kollox għamlet fil-każ ta' Town Square. Id-dritt tal-appell u pass favur l-ambjent li ma kienx jeżisti qabel. Jiġifieri essenzjalment l-ewwel nies biex tagħmel appell mhux ċajta. Jiġifieri hemm regolamenti, hemm il-mod ta' kif immexxu, huwa proċess tajjeb rigorus imma elaborat jiġifieri. Il-professur spjega kif l-era bdiet b'80 ħaddiem u issa tela għal 180 ħaddiem xhieda tar-responsabbiltà li għandha xi ġġorr. Iżda fi kliem il-professur dan għad mhux biżżejjed. Jiena l-aspirazzjonijiet tiegħi huma li nilħqu kemm l-ammont ta' staff li għandna bżonn, speċjalment dak kwantu ta' fejn għandu x'aqsam compliance, jiġifieri mhux billi noqogħdu nagħmlu ħafna regolamenti, irridu nkunu ċentri li regolamenti jinftehmu u jiġu obduti. U jekk mhux jiġu obduti rridu nirreazzjaw aħna ġifieri. Dik hija l-aspirazzjoni tagħna. Għadna mhix kompletament hemmhekk, imma irsaqna u mxejna ħafna iktar milli fejn konna sa ngħidu. Il-professur Għaxaq temm jgħid li żmien li ġej għandu jkun kruċjali biex l-era tibqa' tistabbilixxi posta bħala entità importanti blan ewlieni li tħares l-ambjent għal ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni.